Ħafna jiftakru l-istorja ta' Ronnie Staffraċ, għalkemm forsi ma jiftakrux ismu. Ronnie kien instab mejt mill-pulizija fid-dar tiegħu fi Sqaq ħaż-Żabbar wara li kien ilu l-jiem mejjed. Ħadd ma kien induna bin-nuqqas tiegħu. Dokumentarju ġdid imniedi mid-dekan tal-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà, il-Professur Andrew Azzoppardi, jibda propju bl-istorja ta' Ronnie. Id-dokumentarju li hu proġett maħdum flimkien mal-Fondazzjoni Caritas Malta jitratta s-solitudni. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt jiddeskrivi s-solitudni hekk. Is-solitudni hija dbatija umana kbira. Fil-fatt jekk wieħed iqis li huwa l-ar punishment li jingħata l-bniedem, aħna nsibu li l-ar punishment li bniedem jista' jingħata huwa dak li ngħidulu is-solitary confinement. Huwa meta wieħed jinqata' kompletament jekk ħa sentenza ta' ħabs, jinqata' ġo kamra liħ il-bot mill-oħrajn. Id-dokumentarju jżewweġ l-akkademiċi mal-istejjer tal-persuni u jwaħħad l-istejjer tan-nies mal-informazzjoni dwar is-solitudni. Jiena għaddejt minn perjodu ta' żmien fejn ġara xi ħaġa speċifika f'ħajti li kienet mhux volontarja, ġifieri ġiet fuqi sa sforzata, li din il-ħaġa kienet tant kbira li waqatni f'depressjoni għal tul ta' żmien. Hija depressjoni li mbagħad ġalit inħoss is-solitudni. Dan id-dokumentarju jgħid li s-solitudni tista' twassal għal mart ieħor bħal depressjoni, id-demenzja jew kondizzjonijiet oħra. Fid-dokumentarju Anthony Gatt tkellem dwar gruppi soċjali fih dan il-Caritas li jgħinu lil persuni li jkunu qed iħossuhom waħedhom. Barra minn hekk, awtoritajiet oħra bħal Knisja kif ukoll professjonisti fil-qasam tas-saħħa mentali u soċjali jistgħu jgħinu lil persuni li qegħdin fis-solitudni. Min-naħa tagħha l-psikologa Roberta Farrugia De Bono tisħaq li temmen li s-soluzzjoni għas-solitudni huma r-relazzjonijiet u l-edukazzjoni dwar kif jinbnew dawn ir-relazzjonijiet. Id-dokumentarju jinstab fuq YouTube u jġib l-isem Il-ġerħa tas-solitudni.